Aktar minn 5,100 anzjan se jirċievu kontribuzzjoni diretta ta' €100 minn flok il-vouchers tal-Gvern nhar is-Sibt li ġej. L-investiment tal-dan qabeż €900,000. Dan ħabbru l-Ministru għall-Ekonomija Silvia Xkembri flimkien mal-Ministru għall-Ġustizzja Soċjali Michael Falzon u l-Ministru għall-Anzjanità Attiva Michael Farrugia. Hawn ġie spjegat kif dan qed isir wara konsultazzjoni wiesa' dwar l-iskema tal-vouchers. Dawk l-anzjani li joqogħdu fid-djar tal-anzjani u allura għal xi raġuni jew oħra jkollhom problema ta' mobilità jew diversi raġunijiet oħrajn ma setgħux jutilizzaw il-vouchers, ridna naraw li huma wkoll jibbenefikaw minn din l-għotja ta' €100 għalhekk. Issa nhar is-Sibt ħajkun qed jirċievu għotja diretta fil-bank accounts tagħhom ta' €100 sabiex huma wkoll jistgħu jibbenefikaw. Xkembri spjega wkoll li san ħamis intefqu €3 miljun bl-iskema tal-vouchers u tqasmu l-vouchers lil aktar minn 140,000 persuna f'Malta Għawdex. Il-Ministru Michael Falzon stqar li dan huwa eżerċizzju ieħor li jikkonferma r-ruħ soċjali tal-Gvern. Derinna u nħassil bżonn illi nibqgħu ntejbu hekk għandu jkun. U allura dawk il-persuni li huma biex ngħidlek residenzjali tajjeb fejn jidħol il-Gvern, allura qed nitkellmu fuq minn 5,100 persuna, jingħataw l-entri fil-bank. Ikollhom iktar libertà biex jużaw għal dak li jridu huma jew b'ċekk. U dik hija mhux biss ġustizzja soċjali ma rajna li ntejbu u nagħmlu aktar custom cut. Il-Ministru Michael Farrugia qal li b'riżultat tad-deċiżjonijiet li ttieħdu tul il-pandemija illum qed nersqu dejjem eqreb lejn in-normalità. Dan hu gvern li jisma'. U allura qegħdin inwettqu dak illi attwalment hija x-xewqa tal-anzjani stess. Illi minflok nibatulhom vouchers, il-vouchers ikunu mibdulin f'ċekk illi jingħatalhom anke mal-pensjoni illi jidħol fil-kont bankarju tagħhom mbagħad sta għalihom kif jutilizzawhom. Intqal ukoll illi 96% tal-ħaddiema u aktar minn 99% tal-anzjani residenti f'San Vincenz huma mlaqma. Fid-djar tal-anzjani l-oħra tlaqmu kważi 98% tal-anzjani u kważi 94% tal-ħaddiema.